Kienu 48 sija ta' xogħol bla qiegħda l-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili li finalment ħarqu l-gass li ħareġ minn Bowser tal-Liquigas fil-Mellieħa. Kien propju 2 filgħodu meta Bowser tal-Liquigas żviluppatlu xi ħsara bil-konsegwenza li beda jarmi l-gass fit-triq. F'din l-operazzjoni l-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ħadu l-prekawzjoni kollha sabiex il-gass seta' jinħaraq fl-arja b'mod sigur. Fil-fatt li t-familji ġew evakwati mir-residenzi tagħhom. Fi-stqarrija ntqal li f'din l-operazzjoni ntużaw diversi vetturi ta' tfiet tan-nar kif ukoll numru ta' Bowsers privati bl-ammont ta' ilma użat laħħaq mal-150,000 litru. F'din l-operazzjoni ħadmu diversi pumpiera u anki uffiċjali għolja tal-Protezzjoni Ċivili. Intant wara li kollox kien taħt kontroll, il-Bowser ġie skortat minn karozza tat tfiet tan-nar u minn żewġ pulizija tat-traffiku mill-Mellieħa lejn l-impjant tal-Liquigas biex tissewwa l-ħsara. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.